Minkejja l-isfidi li kulħadd affaċċja fis-sena tal-pandemija, 49 individwi jew koppji resqu l-quddiem biex jagħtu mħabba lil tfal li jkollhom bżonna permezz tas-servizz tal-fostering. Is-sena li għaddiet 39 tifel u tifla ġew fostered u bħalissa hemm 17 oħra minn tfal sa żgħażagħ li qed jistennew familja biex tilqagħhom fi żminijiet diffiċli għalihom. Remenda Grek, id-direttur tal-Kura Alternattiva ta' Tfal u Żgħażagħ fi dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, spjegat li dawn huma ċifri pożittivi ħafna meta wieħed iqis li l-2020 kienet sena ta' pandemija globali fl-istess ħin li f'Malta għaddiet ukoll il-liġi tal-protezzjoni tal-minuri. Hija fakret fil-kunċett ewlieni tal-fostering li familja tilqa' fi ħdana tfal għal perjodu qasir li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli fil-familja bijoloġika tagħhom. Fej qabel forsi konna nibqgħu naħdmu mal-familja u nibqgħu nagħtu ħafna ċansis illum il-ġurnata qed inħarsu iktar lejn l-aqwa interess ta' tfal u allura jekk wara sena u nofs ma hemm l-ebda xaqta dawl li daw it-tfal ħajerġgħu imorru lura mal-familja tagħhom, hemmhekk aħna ħankunu mixjin għall-permanenza fejn hemmhekk ħanatu l-assigurazzjoni illi dawn it-tfal verament ser jibqgħu fil-foster family sa ma jalqu 18-il sena u hemmhekk tajna l-istabilità. Is-sitwazzjonijiet biex tifel jew tifla jispiċċaw fuq il-lista l-fostering huma varji, fost oħrajn meta l-ġenituri jitlu l-isptar għal xi trattament fit-tul jew biex isegwu programmi ta' riabilitazzjoni. F'ċertu każijiet ikun hemm l-abbuż. Rajna sfortunatament tfal li ġew imsawta b'mod eċċessiv ħafna illi kellhom diversi marki fil-ġisem tagħhom illi juri illi kienu ġew maħqura ħafna sfortunatament fil-ħajja tagħhom. Kellna tfal oħrajn li ġew traskurati illi ma jkunux qed jagħtu każ ma jtuhomx l-ikel li huwa neċessarju, ma jkunux qed ituhom l-injections illi għandhom bżonn anke fil-kura tas-saħħa tagħhom. Ġifieri letteralment tfal traskurati illi qegħdin prattikament jitrabbew waħedhom. Remenda Grek tkellmet dwar sitwazzjonijiet meta jkun hemm aktar minn wild wieħed fl-istess familja li jkollu bżonn kura alternattiva. Qed naraw ukoll realtà ta' tfal li iktar minn tifel wieħed ikollna żewġ titfal jew tliet titfal illi meta nkunu qed nagħmlu l-investigazzjoni it-tlieta li huma jkunhom bżonn jinħarġu mid-dar. U hemmhekk l-enfasi tagħna tkun illi kemm jista' jkun dawn it-tfal ma jinfirdux illa li diġà hija trauma kbira illi qed ikollhom jinħarġu mill-familja bioloġika tagħhom, allura kemm jista' jkun anke aħna nħeġġu familji u bi pjaċir ngħid li anke fl-2020 kellna familji li aċċettaw aħwa ta' tliet aħwa jew inkella żewġ aħwa u aċċettawhom fil-familja tagħhom. Jatemmet tajt li veru ħafna jibżaw li jorbtu qalbhom mal-ajr, imma dak huwa sabiħ tal-fostering għaliex dawn it-tfal jingħataw imħabba fi żmien kruċjali f'ħajjithom li jibqgħu iġorruha magħhom għal dejjem. Kull familja tgħaddi minn perjodu ta' diffikultà, imma li inti ssib individwu, li inti ssib familja li qiegħda hemmhekk u qed letteralment toħodlok ħsieb it-tfal sakemm inti tiġi fuq saqajk dak huwa l-aqwa serħan tal-moħħ li kull ġenitur jista' jkollu.